It-tixħim istituzzjonalizzat fl-Malta taħt amministrazzjonijiet preċedenti ma kienx biss fil-forma ta' qoti ta' flus biex kumpaniji jirbħu kontratti ta' żejt. F'każ partikolari li rrakkonta George Farrugia waqt il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, minn lejla l-nar intilfu 600 tunnellata ta' żejt li kienet provdiet il-kumpanija Total wara li rebħet kuntratt tal-Malta. Da one fine day, illum l-istoks naqsu 600 tons. Malta dak iż-żmien taħt it-tmexxija tal-kuġin tal-eks Ministru Austin Gatt, Tancred Tabone, kienet talbet lil kumpanija Total biex tidħol responsabbli għat-telf li kien sar mit-tankijiet tal-Malta. It-Total maċċettax din it-talba iżda l-Malta baqgħet tinsisti illi Total għandha tibgħat il-flus biex tħallas għat-tnaqqis ta' 600 tunnellata illi kien ġie irrapportat. George Farrugia spjega kif kien qabbad il-kumpanija indipendenti Seybold biex tanalizza u wara sena ta' verifiki ma seta' tinstab ebda informazzjoni dwar dan it-telf. Mistoqsi fejn setgħu marru 600 tunnellata ta' żejt, George Farrugia qal li dawn probabbilment intefgħu f'xi tank ta' operatur ieħor. X'sar minnhom dawn 600 tunnellata? Ma nafx. Ma tafx imma 600 tunnellata. 600 tunnellata from day 1 to day 2. U fejn marru da? U xi tank ieħor probabbli. Farrugia li jingħata l-maħfra presidenzjali biex jikxef dak li jaf dwar l-iskandlu taż-żejt, qal li l-Malta talbet il-flus li Total biex tagħmel tajjeb għat-telf finanzjarju li kienet qiegħda tagħmel. Dwar dan il-każ it-Total kitbet li ċ-chairman ta' dak iż-żmien Tancred Tabone li skont George Farrugia kien wieħed mill-protagonisti li ddaħħal il-kultura fl-Malta illi jekk ma xaħħamx ma kellek qatt ċans tirbaħ kuntratt. George Farrugia jsostni li tant ħassu meddet li l-kuġin tal-eks Ministru Austin Gatt saħansitra baqa' jħallsu sa sena wara li dan kien spiċċa minn chairman tal-Malta. Meta mbagħad u spiċċa 2005. Għajjat li għalli jiena għan spiċċa, għalli però hemmhekk xorta jien nikkontrolla. Sewa, u jiena spiċċajt, għajt inħallsu sa kważi sena wara l-ispiċċa. George Farrugia jgħid li lil Tancred Tabone spiċċa taħma 300,000 euro. Bl-ewwel pagament isir fil-lukanda President Wilson f'Ġinevra l-Iżvizzera. Il-pagamenti ta' wara saru fl-istabiliment tal-Forest Halls li kien imexxi Tabone, fejn lil George Farrugia l-kuġin tal-eks Ministru Austin Gatt kien jgħidlu biex daqqa jidħol mill-bib ta' qoddim u drabi oħra mill-bib ta' wara.